Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jemmen u jkun ta' sosten għal ħaddiema Maltin. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Idren Delija fi żjara fil-kumpanija Hallmann li fiha ltaqa' ma' numru ta' impjegati kif ukoll it-tmexxija ta' din il-kumpanija. L-abbiltà tal-Maltin għawċin ħutna illi mingħajr ħafna riżorsi f'pajjiż illi ftit għandu xofri ħlief. L-abbiltà tagħna, l-ħsieb tagħna, l-ħolmiet tagħna, l-enerġija tagħna li kapaċi nikkrejaw u nibnu anke pratikament mix-xejn. Nemnu illi għandna l-abbiltà tal-id, għandna l-abbiltà tal-moħħ, għandna l-abbiltà illi kapaċi noħolqu il-Maltin u l-Awċin prodott mhux biss għalina imma wkoll barra pajjiżna. Din il-kumpani għandha wara hija storja ta' 65 sena ta' ħidma fil-madum u l-irħam, settur li fih innifsu wkoll jippreżenta diversi sfidi. Il-ħaddiema ta' talent li sfortunatament qed jonqsu jekk mhux imutu. L-abbiltà ta' dawn l-intrapriżi li jippruvaw iħeġġu jagħtu inċentivi imma jrid ikun ukoll il-gvern u l-oppożizzjoni qdem biex tixpruna, biex tgħid li temmen, biex tagħmel ukoll il-kontribut tagħha fl-idejat u l-proposti tagħha x'nemmnu fil-Maltin għall-Awċin. Idren Delija sostna li l-Partit Nazzjonista se jibqa' jkun hemm għal ħaddiema u joħloq l-opportunitajiet għal familji Maltin u l-Awċin. Il-Partit Nazzjonista jrid ikun qiegħed hemm biex jikkrea direzzjoni, joħloq inċentivi, jagħmel kuraġġ u jispjega kif verament flimkien nistgħu nwasslu l-pajjiżna iktar il-qudiem, naqalaw flimkien imma nqasmu l-ġid b'mod iktar ekwu u nħarsu wkoll dak kollu li għamilna verament Maltin u l-Awċin. Matul iż-żjara tiegħu Idren Delija ra t-tiżin tradizzjonali Malti tal-Madum, disinji oriġinali li għadhom jinħadmu bl-istess teknika u preċiżjoni tal-passat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista faħħa lill-kumpanija li timpjega numru ta' ħaddiema b'abbiltajiet varji fil-waqt li tkellem ukoll dwar l-importanza tal-investiment mhux biss hawn Malta, iżda wkoll l-investiment Malti imur lil hinn minn xtutna. Meta niġi f'postijiet bħal dawn u nara dawk li huma l-investituri Maltin illi jirriskjaw, illi jinvestu, illi jagħmlu passi xi minn daqqiet b'ċertu rieda imma wkoll viżjoni u r-riskju tagħhom illi mbagħad jagħti l-frott. Flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista li tin iż-żjara kien hemm id-Deputat Mario De Marco, il-President tal-SHPN Noel Castillo, il-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Aġus u Dione Borċ, kif ukoll numru ta' kandidati għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali.